Inselmulkom u nilqawkom għal programmi Qrajt dan l-aħħar li llum se jlaqqana ma' Salv Sammut. Salv twilet ħallija fl-1947 u gradwa fl-istudji soċjali. Huwa beda jikteb fl-1964 u s'issa ppubblika 3 kotba tal-poeżija, 5 rumanzi u ġabra ta' novelli b'tema soċjali. Din is-sena se jpubblika is-sitt rumanz tiegħu bl-isem ta' Ir-raġel Stramp. Allura Salv, x'qrajt dan l-aħħar? Dan l-aħħar qrajt spiċċajt il-ktieb ta' Paulo Coelho, is-seba' wieħed għax ktieb li joġobni ħafna. The Winner Stands Alone. Il-ġrajja hija dwar Igor Malev, Russu, li kien soldat fl-Afganistan. Baqa' b'dik it-trauma. Minn xejn bena imperu finanzjarju fit-telekomunikazzjoni u kien miżewweġ ukoll waħda jisimha Eva, pero tant kien medi fix-xogħol dan li jitilqitu biex marret ma' ieħor Arbi Hamid Hussein li wkoll stana fil-kutur. U dan kien iffissa li għandu xi missjoni minn Alla biex jelimina in-nies ħalli ma jbatux fil-ħajja tagħhom. Eżempju, kienu qed jieklu flimkien u daħal wieħed imċerċer. Iffittom u ħareġ, Igor ħareġ ma' dan u ħasbet illi ħajmur jgħinu biex jiteħ xi flus. Fil-fatt qatlu għax qal aħjar neħilsu mid-batija. Issa l-istorja tkompli u għawu s-sabiħ ta' Paulo Coelho illi f'ġurnata u waħda isseħ il-ġrajja sħiħa u isseħ fil-belt ta' Cannes waqt il-festival tal-films. U biex juri lil-Eva illi għadu irida jibbat il-messagġi kien peress illi il-raġel il-ġdid ta' Eva, Hussein, umbat kien ta' l-films, jipproduċi il-films. Dan għatillu l-producer tal-film. Għatillu l-attur prinċipali, sa' tattant jibat il-messagġi. U kien jaqtilhom b'motu manjera li ħabbel moħħ kollu l-ħadd, għax mhux b'xi sikkina jew kellha b'revolver, kien isib il-weak points tal-ġisem ta' dak li jkun. Jafas fuq hemm u kien joqtolhom hekk. Baqa sakemm fl-aħħar iltaqgħu it-tlieta li huma. Ma mhux ħankompli ngħid l-istorja x'in kellha tkun qed titlef mill-gost tagħha. Però li jaffaxxinani Paulo Coelho huwa illi ktieb oħxon bħal dan u dialogu fih ftit. Però xorta waħda tħoss li għandek tkompli taqra. Fil-fatt minnu tallimt ħaġa oħra wkoll. Għaliex il-frażi money laundering. U jgħidlek għaliex. Għaliex fis-snin tletinijiet fl-Amerika kien hemm il-Prohibition Act fejn ħadd ma seta' jipproduċi u jimmanifattura l-alkoħol. Al Capone li kien sar miljonarju minn fuq hekk biex ma jinqabadx mill-awtoritajiet kien fetaħ ħafna ħwienet ta' il-Londri. Allora meta l-awtoritajiet staqsewh kif sar sinjur, għallhom għax bħalissa tinħasslu ħafna ħwejjeġ in-nies. Allura ġiet il-money laundering. U mbagħad jkompli wkoll juri id-dinja artifiċjali tal-show business, is-sagrifiċi li għamlu tfajliet ikunu għadhom żgħar biex jilħqu l-ambizzjonijiet tagħhom ikunu modelli u kollu jurih dan. U għamel ħafna riċerka bħalma s-soltu jagħmel Paulo Coelho. Għalhekk joġobni jien ħafna. Jiena dan bħal metlek huwa s-seba' ktieb illi għandi jiena. Mhux għax Malti ma naqrax, naqra wkoll, imma daqqa naqra wieħed barrani u daqqa naqra Malti wkoll. Tajjeb ħafna. Grazzi ħafna Salv, interessanti ħafna. Aħna nħeġġu lit-telespettaturi imorru jfittxuh u nħeġġuhom biex ikunu magħna wkoll il-ġimgħa dieħla fl-istess ħin. Sadattant aqraw imqar nitfa' kuljum.